Sieħbi oli joqgħod fl-ispazju dejjem jgħid li leġubijiet huwa jgħid li qrahom fil-kontba iżda naħseb għandu sigrit. Żgur li għandu dar fuq pjaneta fejn is-siġar huma ġurġu, l-arti kollha ta' ċikkulata u l-baħar granita blu. L-arti kollha ta' ċikkulata u l-baħar granita blu. Għaddej riħ minn stilla l-stilla jagħmel Zom, zom, zom! Sieħbi oli jgħix fuq pjaneta fejn il-homework tagħmlu fl-irqat, ħalli inti tgawd il-ġurnata tilab taqbeż ġewwa triqat. Żgur li għandu kelb jaf jitkellem u fekruna li ta' fit-tir, ħut li jimxi ta' li jom u dinosawru bimnieħru kbir. Ħut li jimxi ta' li jom u dinosawru bimnieħru kbir. Għaddej riħ minn stilla l-stilla jagħmel Zom, zom, zom! Sieħbi oli żgur dar l-istila l-għalix dejjem rasu ġo ktieb, imbagħad joqgħod jgħid l-istejjer dwar is-safar l-għamel bil-ħsieb. Jiena bħalu irrid niskopri x'hemm fid-dinja u fis-smawiet, jien ħanibda naqra l-kotba ħalli bħalu niskopri dinjiet. Jien ħanibda naqra